Insellmulkom u nilqakom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa u minn ħattart spiċċajna u jiġifieri jekk għadkom ma rajtux ħattart, morru ta' ħattart, u taqbel ta' ħattart taraw tan-nadur, insomma, bqgħu sejrin hekk sakemm tarawhom kollha, ma finalment qed tispiċċaw il-baħrija. irridu nsibu lil waħda Joan toqgħod f'dar isimha Stefanotis. Jiena ħammur law, inti ħatmur lem. Kif insibu Stefanotis ngħidu l-xuċin. Go Tiger. Hawnhekk konna eżatt fejn kont jien. Xol xarek u ġi żejt. Inti imna teżoru għol. Memx dar waħda. Kiena tara. Stefanotis. Ndoqqu l-qampjena u niftħu l-bib. Joan! Ejja naqra ħdejna Joan. Kif inti Joan? Tajba, tajba. Mela inti Joan Sammut. mill-Baħrija? Mill-Baħrija. Baħrija mill-Baħrija. Iva. Mela inti toqgħod hawnhekk il-Baħrija u trabejt il-Baħrija. Iva, iva. Imma għaliex bqajta? Jina rajt il-Baħrija tinbidel, ta' ġifieri konna ftit familji u issa kiber ħafna. Joġbok hekk, jew joġbok iktar kif kien? Tiġini nostalġija u ma jistax ikun ma tiġinix. Imma ikollna naċċettawha. Fl-istess ħin irid ikollok tfal għall-katekjezi biex tgħallem. Ekku. U hekk jibqgħu l-antiki kbar biss ikun. Kibru, dawk li kont naf meta kienu żgħar, llum nagħlem it-tfal tagħhom. U kif ħarġulek? Bilal. Joan, aħna maħniex qegħdin ħafna pass il-bot mill-Knisja. Il-Knisja li hija importanti ħafna. Tieni dar tiegħi. Immorru sehem? Immorru. Ġibna ħajja ġibna Iva. Mu, nistennew. U kif bik sar biex timrajt li ejja ħammurru l-Knisja. Mela din hija l-Knisja Prinċipali tal-Baħrija. Iva, dedikata lil San Martin. U inti involuta fil-kor, le? Issa kif taraf, eżempju, għandik eżempju, ġiex titfall li forsi nqalu għal-kor, x'inhi l-ewwel lezzjoni li tittamillhom? Le jiena nagħti ċans il kulħadd jipparteċipa. Imbagħad bil-mod il-mod. Provana, ara jekk ninqalgħu xejn, tina xi ħaġa. Xi nistgħu nagħmlu? Nilatik biex iktar. Iva, rajt. Nilatik kiex iżjed. Taddu. Mela, il-Knisja qabel ma kien hawn kien hemm kappella. Iva. Imbagħad inti tiftakar Timbena. Jiena hawnhekk niftakru xara biss u niftakar il-pedamenti, ġifieri fi żmien 1980 Kif kont daqshekk strab? Mhix konvenzjonali nafu għana bħala fuq stil modern, jista' jkun li l-periti dak iż-żmien kienu bdew hekk. Imma inti ta' meta hekk kont tara timbena ma' Knisja mhux. Kelli qisu 13-il sena. Ma ħassejtix stramba forsi li kienet. Aħna għalina pjaċir kollox konna nieħdu għax kollox ġdid għalina kien. Aħna konna żgħar biss hawnhekk. Iva, nitlu. Ġo, edin fil-Knisja waħedna għatten, so għadin bikun bambin, ġdak, tajjem. Li mija dik il-rokna li tħobb liktar int? Il-rokna li kolli muralija hija dik. Fejn l-organi għaliex normalment inkun qed inkanta. Jew bil-kitarra, jew mal-kor, jew nani mal-qoddisa, ġifieri dik il-rokna. Hawnhekk jissejjaħ Wedrini. U hawnhekk kif ġejna u bdejt tidbissem. Għax hawnhekk trabbejt u għadni nżur il-papa tiegħi li għadu ħaj. Ġmiel li tara modijek għada verġni kważi. F'din ix-xara labt ħafna meta konna żgħar, kont anki nirannaċ, konna nittilqu mal-kuġini lejn immorru n-naħa tal-imtaħleb. Darba minnhom niftakar, kont ġejt lura, kelli ħarufa nieqsa. Ma l-għamilta tarrajiet tajjeb. U missieri, imma trajt il-missieri għamila tarrajiet tajjeb.
Għalli le ma nistgħux, li jimxi miegħi ħamorru nfittxuha. U sibtuha. U morna kien laħaq dalam, ħadni lejn l-imtaħleb u għati ħabbat il-bibien u kien hemm bidwi li saba u ġabara u. U dak l-eżempju tar-rajt tajjeb għalija xi fisser. U baqa f'moħħok. U baqgħet f'moħħi. U l-lum il-ġurnata dawn il-pajzaġġi jekk tużhom għal-passiġġati jew xek. U koll, aħna meta konna żgħar biex naqsmu minn Widrini għal Baħrija ma konniex induru d-dawra bil-karozza meta morru bil-mixi. Konna ngħaddu minn qalb l-Eliqi. Meta konna morru l-qudies konna nieħdu l-basket magħna taż-żarbun il-pulit, nilbsu slippers sakemm naqsmu il-raba, l-Eliqi, u mbagħad nilbsu żarbun il-pulit kif naqbdu triq. U millum, sinjuri, nixtiequ nirringrazzjaw il-dawk li għamlunna il-feature tagħna ta' triq tagħna iktar sabiħ. Fil-fatt qed nirringrazzja għal dik il-persuna illi għoġbu jitlaq is-sit ta' wara hawnhekk fismi fisem il-Bebbux ukoll li diġà qed isib il-kumdità f'dak is-sit. Jiena nixtieq inkun naf minn fejn kif jirnexxielkom flok iċ-ċempel il-Kunsillu tgħidlu isma' għandi sejx narmi tiġi tarmi hawnhekk fix-xahri li ġew tan kienet Gawdi. Hawnhekk tas-sirena. U meta anke ngħaddi minn hawnhekk, hekk il-memorja tiegħi tiġi meta konna niġu nixtru f'ħanut kien naħseb kien l-ewwel ħanut fil-Baħrija. Ejva, dak ir-razzett hemmhekk. U x'kien ibieħ, ġo? Affarijiet tal-grocer, imma kienu wkoll iservi bħala bar. Xi tipo naħseb dik xi naqra konserva bid-dilka. Fil-karta strazza. Fil-fatt kien jisbu tas-Sirena Bar. Hawnhekk ukoll hija post, isu l-uniku post li baqa' fil-Baħrija ta' bini antik. Ħafna kmamar żgħarek tal-ġebla antika. U Ġon, wasanna fl-aħħar. Nista' ngħid xi ħaġa. Nilqgħu wkoll ġew inti fuq inizjattiva tiegħek jisiru ħafna affarijiet ukoll. Ġifieri inti Baħrija mhux tal-Grazzi imma tal-Maltempo ukoll. Baħrija impenjata x'dejjem rajt il-bżonnijiet li għandna. Katekiżmu, attivitajiet. Adolescenti. Kien hemm min qalilna li l-Baħrija mhix il-Baħrija mingħajr Ġon tal-Baħrija. Le, jiena ma naħdimx waħdi ġifieri dejjem ikolli grupp miegħi. Issa ħansaqsuk il-mistoqsija id-diffiċli li kieku m'intix minn dal-post li tant tħobb il-Baħrija. Minn fejn qed? Minn fejn tixtieq li tkun? Kieku ma mmurx il-Botwis jiena, ir-Rabat. L-istep tiegħi issa min-naħa tagħkom. Għar-Rabat. U r-Rabat krea ħafna nies interessanti tul iż-żminijiet, Mela l-ġimgħa d-dieħla għar-Rabat. Issuġġerulna lil xi ħadd mir-Rabat.